ħajt tas-sejjieħ li tgħaddi sura. Eluf ta' ġeber rikba fuq xulxin, eluf l-amliet, il-qis, eluf ta' ħofor, fuq ġbinek den u sabar imnaqxin. Kemm min sabiħ biex xemx tiżreġ fuq rasek, fuq wiet li mġiba ħtan nifdak is-skiet, ma' noti ħelwa jisfnu taż-żunżana, mal-ħossim ġebbel jofruq tal-moħriet. Fuq wiċċek tidwi d-daqqa tal-imasqa tal-bidwina qaxqalp il-fula ċan. Mal-ħosta l-malgelgel minn ġoswiqi jisserpu lawnu lin taħt il-ħitan. Għaddejt inteftef bidi jod nimbikki u bħal il-maħt nimbikkem l-mimbniħ. Min jaf kem tħaba tett u għere għara biex issa aktar ħelba mill-isħiħ. Il-wit ta' snin li għadda jgerbeb fukom, ir-riħ li għadda jvenven minn ġoxquq, refawni faċ oħla minn kull xeda biex dak li kontu darba l-lum induq. Kif tkennem fil-moħbiet il-bebbux sajjem u tixref il-kremxula mill-ħofriet. Ek ħalli l-qalbin benna ġo wahdanek, mitlufa fl-isbaħ ħolm taħsibiet. Ġolli Skotja jissejjaħ Dry St. Dykes, fl-Ingilterra jissejjaħ Dry Stone Walls, u fl-Italja jissejjaħ Murja Sokko senza ċemetto, u f'Malta jissejjaħ Sejħ. Imma fil-waqt li pajjiżi oħra l-isem tal-ħajta sejjieħ juri li huwa jinbena mingħajr tajm, f'Malta nsejħulu ħajta sejjieħ imma ara ma nsejħulux ħajt mingħajr tajm. Bl-għarbi l-kelma sejjieħ tfisser binja primittiva magħmula minn tiben u tafal. Importanti l-kelma primittiva jista' jkun li fiż mill-Arab il-kelma sejjieħ kienet tott ukoll għal ħajt mibni bil-ġebel. Hemm rabta bejn il-kelma sejjieħ u sejjaħ, ngħidu aħna is-sejjieħ isejjaħlek, jiġifieri l-għalqa sejjaħ lis-sida u l-ħajt tas-sejjieħ huwa tat-tali sid tal-għalqa. Fi żbien l-Iżlam f'Malta kienu jissejħu għat-talb minn fuq xi ħajt b'hekk is-sejjieħ jew is-sejjaħ. Il-ħitan tas-sejjieħ imorru lura għal żmien il-preistorja. Qabel ma ġew in-nies mizqallija, Malta kienet miksija bis-siġar imma ma' żmien il-pajjiż beda jispiċċa bagħad kbir ta' ġebel u blat. Ġo skorba bnew jgħixu ġo kmama r-żgħar mingħajr tajn. Kien dan iż-żmien li bdew jinbnew it-tempji ta' ħaġarqin imnajdra u ġgantija. Fi żmien il-bronż ġewwa Borċinadur beda jitellaq bini b'ġebel irregolari. Fuq xulxin fil-waqt l-ispazju bejn il-ġebel kien jimtela b'ġebel żgħir. Fi żmien ir-Rumani inbnew toroq bil-ġnubijiet tal-ħitan tas-sejjieħ. Fi żmien l-Arab saru tibdiliet fl-agrikoltura u fi żmien il-kavalleri ġie ordnat lil-ħitan jinbnew qol ta' bniedem biex is-suldati jissaħbew warajhom. Fi żmien l-Ingliżi dawn il-ħitan servew biex jifirdu għalqa' minn oħra. Il-ġebel li jintuża huwa ġebel tax-xari li jinstaf l-liqi. Huwa ġebel b'saħħtu bħal żonqor tal-wiċċ fejn jiflaħ l-elementi. Fost ħafna elementi importanti għall-bini tal-ħitan tas-sejjieħ hemm ftit partikolari. Ħajt tas-sejjieħ bħalma jaħsbu ħafna nies ma jinbenix bla d-doċċ, iżda b'sena kbira. Bħal meta rawgħu, pereżempju, il-ġebel kbir jinbena taħt biex ikollu bażi soda. Iktar kemm titla' l fuq il-ġebel li ċkien. Ħaġa oħra fuq il-ħajt tas-sejjieħ li ftaħt ikun wiesa'. Iktar kemm titla' l fuq il-ħajt jidjieq. Barra minn hekk il-ħajt din informazzjoni ikun imxeqleb lura b'hemm biex ikollu saħħa għat-toqal tal-ħamrija. Kif wieħed jinnota meta ħajt ikun twil u għoli ma jinbenix dritt imma mserrib. Dan għaliex, meta taqa' parti mill-ħajt, ma jaqax il-ħajt kollu, iżda taqa' dik il-parti biss. Dik il-parti li taqa' tissejjaħ selħa. Eżempju ta' selħa hija din. Fin-naħa ta' barra u n-naħa ta' ġewwa li huma żewġ faċċati tal-ħajt tas-sejjieħ jsibu ġebel kbir. Fin-naħa ta' ġewwa jsibu ġebel żgħir li jissejjaħ il-Maskan. Dan iservi ta' passatur fejn lil ma jgħaddi u l-ħamrija ma tgħaddix. Thank you.
Mill-darba naraw illi jisir ħsara fuq il-ħitan, ħafna ħsarat li jisiru jistgħu jiġu kkawżati minn. Ġrieden jew f'nik iħafru. Nies jaqalgħu l-ġebel qalbebbux jew biex jużaw il-ġebel. Vibrazzjoni tal-ġebel ikkawżat mit-traffiku. Xita qawwija f'daqqa. Jaqgħu xi siġar jew eruq. Il-ħitan tas-sejjieħ joffru post ideali biex jgħixu ċertu annimali u pjanti. Fil-fatt, fil-ħajt, il-ħajja mhijiex sempliċement bor ġebel fuq xulxin wieħed jista' jsib il-butturiera, il-qarsu, il-kappar, siġar tat-tin, papoċċi, kif ukoll il-gremxun, il-wiża u x'aħbet l-art fost oħrajn. Hemm xi li ġiet marbuta mal-ħitan tas-sejjieħ? Illum il-ġurnata, il-ħitan tas-sejjieħ huma protetti permezz ta' liġi dwar l-ambjent li saret fl-1991. Permezz tal-avviż legali numru 160 ta' sena 1997 ikompli enfasizza dwar il-ħitan tas-sejjieħ u kif nieħdu ħsiebhom minħabba l-importanza storika tagħhom u li kien li jagħti lill-flora u l-fawna Maltija. Aħna membri tal-Kumitat Ekoskola u LIF ġewwa l-Iskola San Mikil Santa Venera ħassejna nagħmlu proġett informattiv dwar il-ħitan tas-sejjieħ. Kien hawn li sirna nafu bil-proġett Life Saving Busquet. Il-busquet hija medda ta' art ta' madwar 47 etari li fiha maġġar, makja u enka xari, kif ukoll jaqsam dan il-maġġar insibu wit il-luq. Huwa magħruf li l-busquet joffri kien tajjeb għal safar, mod speċjali la safar tal-priża. Dan il-maġġar li jmur lura żmien il-kavalliri, sfortunatament maż-żmien kemm minħabba li ħafna siġar kibru u oħrajn għaljen iżdiedu wkoll u kemm minħabba ħsarat strutturali, ħafna mill-ħamrija nġarret mal-wied, konsegwenza li affettwat anke l-ekosistema tal-istess wied. Maż-żmien anke strutturi bħal ħitan tas-sejjieħ u arkat li jżommu l-ħitan ġratilhom ħsara kemm minħabba l-ġebla kif ukoll minħabba l-iruq tas-siġar. Life Saving Busquet huwa proġett ta' 2.7 miljun euro li nofsu huwa finanzjat mill-Unjoni Ewropea. Dan il-proġett beda f'Lulju 2013 u għandu jkun less sa' Mejju 2018. Maż-żmien, ċertu ħitan tas-sejjieħ ġarbu ħsarat u qegħdin fis-stat ta' periklu. Parti mill-proġett Life Saving Busquet huwa li jitwaqgħu daw il-ħajt u jerġgħu jinbnew mill-ġdid. Dan se jservi biex il-ħamrija tibqa' f'posta iktar u b'hekk ma tintilifx għall-ġolwiet. Marbut ukoll ma' dan il-proġett huwa l-manutenzjoni tal-ħitan baxxi tas-sejjieħ mal-Mogħdija. Ħsarat li qed jaffaċċjaw il-ħitan tal-busquet huma kkawżati mill-għeruq tas-siġar. Eżempju ċar huwa dan li għandna hawnhekk. Parti oħra mill-proġett Life Saving Busquet huwa r-restawr ta' bini ta' żmien il-kavallieri. Kif qed taraw hawnhekk, il-bini jinsab fi stat ta' periklu u ħażin ħafna. Dawn l-arkati isaħħu l-ħitan li bit-toqol tal-ħamrija u l-għeruq ġratilhom ħafna ħsara ma' żmien. Parti oħra mill-proġett Life Saving Busquet huwa li jinżeraw siġar indiġeni Maltin. Barra minn hekk ħa jiġu kkontrollati siġar aljeni f'każijiet jistgħu jitneħħew ukoll. Huwa proġettat li jinżeraw ħafna siġar endemiċi bħal rant, alaternu, ballut, zebbuċ, ħarrub, fraxnu u siġar ta' znuber. Fost oħrajn li jaqblu mal-maġġar tal-busquet. Iktar siġar iwassal biex anke l-ħamrija tissaħħaħ minħabba l-eruq. Parti oħra mill-proġett Life Saving Busquet huwa li jitneħħew ostakli mill-passaġġi tal-ilma. Wiet il-luq ma' żmien imtela b'ħafna ġebel u ħamrija li għamlet effett lill-ekosistema tal-wied. B'attenzjoni qed isir tindif fil-wied biex l-ilma jgħaddi mingħajr tfixkil. Tul il-proġett, grazzi għal ħaddiema tal-Parks Malta,
Iltqajna mal-ħaddiema fejn spjegawna kif inhu jsir ix-xogħol fuq il-ħitan u l-importanza tal-ħajt tas-sejjieħ. Saħansitra anka dawruna mal-busket fejn rajna siġar aljeni u oħrajn endemġi. Huma ta' sodisfazzjon għalina li s-sena ta' qabel bħala kumitat morna l-busket fejn ħadna u żrajna żrieħi tal-fraxnu. Importanti li nieħdu ħsieb dak li ta' qabilna ħallewna billi nikkonservawh u hekk inħalluh tajjeb lil dawk li ġejjin warajna. Fuq kollox, il-busket huwa wieħed mill-ftit pulmuni naturali li fadal fil-Gżejjer Maltin. Hekk jgħid fid-diska tiegħu David Azzopardi, x'seħer fik ħajt tas-sejjieħ u bir-raġun għax fih hemm storja moħbija fi skiet tan-natura. Għal-swar zarveri imtarġa dar il-ħajt kien li skultura fiħ il-forma il-figura ta' kull daqsu ta' kull sura fiħ il-bċeq karikatura dell-li jitfi li miksura s-seħer fiħ ħajta s-seħi Dari, dari, dari du tara, tara, tara s-gu ġewwa x-xari għal-birraba ġole li Jibni b-sena l-gabi l-lot Għalli l-uqsi ġar tal-flot Jibni ħaj ħajta s-seji Bidru l-pejjek u ġum kemmex Aħmet l-art fuq ħajt jixxemmex Xrejħa ħim da dil-difletti U grem xul jaqbat l-insetti Fanuħrit l-isbaħ troppija Il-bebbux għal-frisk moħbija S-seħer fi ħajta s-seji Fuqek tmilki sal-maħbuba Siġra xwejħa tal-ħarruba Bejn ixfuq ġebli degriza Tixre fil-ħaxixa gliza Ġewwa x-xari għal-firraba Saqwi ħaddar kollu xaba Saħħar nar ħajta s-seji Dari, dari, dari d-dur Tara, tara, tara z-zur Ġewwa x-xari għal-firraba Ġoleri Jibni b-sena l-gabi l-lot Għalli l-uqsi ġar tal-fot Jibni ħaj ħajta s-seji ħajta s-seji